L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta niżżel il-livell ta' twissija minħabba r-riħ li qed jaħkem fuq pajjiżna f'dawn il-jiem l-isfar. L-avviż sa 8 ta' filgħaxija ferm inqas minn dawk tal-aħħar jiem fejn il-livell kien fil-massimu tiegħu jiġifieri aħmar. Il-ġimgħa filgħodu sa kmieni wara nofsinhar id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kien diġà niżżel il-livell ta' twissija l-oranġo. Dan wassal ukoll biex is-servizz tal-Fast Ferry bejn Malta u Għawdex jerġa' jibda jopera mill-ġimgħa filgħaxija. Fl-ewwel vjaġġ mill-Belt Valletta jitlaq fit-8:15 waqt li mill-port tal-Imġarra Għawdex jissokta fid-9:15. Is-servizz kien sospiż l-aħħar jumejn minħabba r-riħ qawwi. Skont l-aħħar aġġornament it-temp xorta mistenni joffri iżjed riħ u anke xita f'xi żoni fit-tmiem din il-ġimgħa għalkemm mhux fl-intensità tal-aħħar jiem. Sa dan it-tant il-ġimgħa wara nofsinhar minħabba r-riħ qawwi li kien għadu qed jaħkem, membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wettqu operazzjoni delikata fit-triq l-imdina ħal-Qormi biex iżarmaw kabina ta' tower crane biex jiġi evitat xi periklu possibbli. Dan wara li l-kabina foli ta' diversi solari ġiet meqjusa bħala riskju serju f'sit ta' kostruzzjoni wara rapport fuq il-helpline 138. L-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, l-BCA u l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà tax-Xogħol OHSA wkoll intervjenew minnu fih biex jassistu fuq il-post. Dawn waqfu immedjatament ix-xogħlijiet relatati mas-sit u fil-preżenza ta' kuntrattur privat bdew il-preparamenti meħtieġa biex l-istruttura tiġi żarmata. Bħala prekawzjoni triq ingħalqet waqt li persuni inkluż residenti ġew evakwati waqt din l-operazzjoni.